Mijiet ta' passiġġieri li kmieni wara nofsinhar kienu lesti biex jitilqu lejn Katania baqgħu l-art kawża ta' azzjoni industrijali mill-Union tal-Bdoti tal-Air Malta. Fi stqarrija l-Air Malta qalet li t-titjira tħassret 22 minuta qabel it-tluq. Hija qalet li din id-deċiżjoni se tiswa lill-Air Malta madwar 180,000 euro. Fi stqarrija, l-Air Malta qalet li resqet mandat ta' inibizzjoni kontra l-Union tal-Bdoti l-Alpa wara li l-Union ta' istruzzjonijiet lill membri tagħha biex ma joperawx titjiriet bl-ajruplan il-ġdid tal-Air Malta. Dan minħabba nuqqas ta' buttuna li m'għandha l-ebda relevanza s-sigurtà tat-titjira u jew li b'xi mod tista' xxekkel id-drittijiet ta' privatezza tal-bdoti. Spjegat li n-notifika tal-Union tal-Bdoti waslet ftit minuti biss qabel ma l-ajruplan kellu jħalli Malta fuq titjira skedata lejn Katania. L-Air Malta qiset li din l-azzjoni mhux biss isproporzjonata iżda tikser b'mod sfaċċat il-ftehim kollettiv li ġie ffirmat ftit tal-ġimgħat ilu. Żiedet tgħid li din l-azzjoni hija ntiża biex tħarbat il-pjani ta' għexieren ta' Maltin u turisti li kienu se jivvjaġġaw mal-familji tagħhom fit-tmiem din il-ġimgħa. L-Air Malta kkundannat bil-qawwa din l-azzjoni u qalet li se tagħmel dak kollu li tista' biex tipproteġi l-interessi tagħha u tal-passiġġieri tagħha u tnaqqas l-impatt minn din l-azzjoni.